kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'ħin sar fil-għaxija, id-disċipli tiegħu resqu lejh u qalulu da post inwarrab il-ħin għamel sewwa ibagħtu min nies ħajmorru fl-irħula jixtru xiklu. Imma Ġesu qalilhom m'għandhomx għalfejn imorru għatuhom intom xiklu. Huma qalulu hawn m'għandniex f'ħames ħobżiet u żewġ ħutiet. Ġibuhom l-hawn qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Ħal ħames ħobżiet u żewġ ħutiet, refa' għajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tohom lid-dixxiepli. U d-dixxiepli newluhom lin-nies. U kulħadd kielu xeba' u ġabru bċejjex li kien fadal u mlew bihom b'12 qoffa. U kienu madwar 5,000 raġel dawk li kienu barra in-nisa u t-tfal. Il-kelma tal-mulej it-tifħi. Jekk kien hemm xi ħadd li nserta sema l-quddies il-bieraħ u sema l-Vanġelu tal-bieraħ, kiet propju l-parti ta' qabel li rajna dal-għodu. Il-Vanġelu tal-bieraħ kien jirrakkonta il-mewt, il-qtuħ ir-ras ta' San Ġwan Battista fil-ħabs. U għandna dilla għadha mal-Vanġelu tal-bieraħ meta kif smajtuni ngħid fl-ewwel vers meta Ġesu sema bl-aħbar tal-mewt ta' Ġwan il-Battista, Ġesu tela, naturalment Ġesu iddispjaċih. Ta' bnedmin Ġesu tħawat xi ftit, iddispjaċut. U ħalla kollox itelaq waħdu lejn id-deżert. Hekk fit-test Grieg tal-Vanġelu San Mattew hemm li telaq lejn id-deżert biex hemmhekk ikun waħdu. U għalhekk hawnhekk l-ewwel ħaġa importanti li nifhmu hi illi l-Evanġelista Mattew għalhekk daħħal dan il-każ hawnhekk irid joħloq konfront bejn il-palazz ta' Erodi fejn kien hemm il-ġlied, il-mibeda, il-mewt u t-tranquillità tad-deżert li qed ifittex Ġesu. F'post fejn ma kienx hemm ħniena għax mella qaltlu irrid ras Ġwan il-Battista fil-platt tajjela u f'post fejn in-nies sabu ħniena jgħidilna kif wasal l-ar ta' kol bar fost wara ma nies ittendew imma x'għamel Ġesu jgħidilna tħassarhom u fejqilhom il-morda. Mela hawnhekk għandna dina qisu s-similitudni konfront bejn il-palazz u d-deżert. Bejn it-tajjeb u l-ħażin. It-tajjeb li hemm Ġesu u l-ħażin ta' bniedem li kellu f'qalbu l-mibeda li kien qiegħed ifittex biss il-pjaċiri tad-dinja. Imbagħad isseħħ dak li qrajna f'kapitlu 55 l-ewwel lezzjoni ta' Iżajja. Iżajja f'waħda mill-profeziji tiegħu li qrajnija issa hawnhekk fl-ewwel lezzjoni jgħidilhom min għandu laċ jiġi jixrob. Min irid jixrob inbitu ħalib. Min m'għandux flus ma jimpurtax. Għaliex kollu se jitqassam b'xejn. U hawnhekk qiegħed jagħmel referenza għal dan l-episodju ta' Ġesu li ħajqassam l-ikel u l-ħobż b'xejn. Tafu intom fi żmien l-ilma kien jinbiħ anke għawdex qabel ma kien hawn il-vit running water kien hawn il-bejja tal-ilma, speċjalment fil-festi. Għalhekk hawnhekk qal ejjew ixorbu anke m'għandekx flus. L-ilma kien jitellahom il-bejr u ħafna battikata biex tieħdu min-naħa l-oħra.
Imbagħad Iżajja qalilhom ħaġa importanti u dan anki jaqbel mal-Vanġelu. Qalilhom taħlux fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġid li ma jxebbax. Ma rridux nimxu wara wejx tad-dinja. Ġusu sa xabbaħħom materjalment, imma Ġesu se jagħmel pass il-qudiem, ħajurihom il-qudiem dak l-ikel sa jwassalhom għal ħajja ta' dejjem. Mbagħad hawnhekk niġu għal dak li huwa b'mod ċar naħseb li smajtu ttendejtu hija xbija minn qabel ta' dak li Ġesu kien se jagħmel fl-aħħar ċena. U biex Mattew jenfasizza li jekk hu jagħmel ħaġa partikolari. Rajnija ħanispjegajlkom. Wara li ordna n-nies biex joqogħdu bil-qiegħda, għaliex kien ħajtihom li kelu mhux jibgħatu mill-barra fid-deżert fl-irħula kif jidħlu l-apostli, huwa Ġesu illi se jisfamhom, se tihom l-ikel materjali għal dal-mument imma l-qudiem spiritwali. U x'jgħidilna li jagħmel Ġesu? Juża sekwenza ta' 4 verbi. Jgħidilna l-ewwel waħda Ġesu ħa l-ħobs. It-tieni mbagħad refajna lejn is-sama jgħidilna u Ġesu bierek. L-ewwel imbagħad bierek. Bierek dawka il-ħobżiet u dawka b'mod mirakulus immultiplikaw ruhom. X'imbierek tom lid-dixxiepli. Kull ma kien hemm 7 rridu jitimew 5,000 ruħ, ma dawk immultiplikaw ruhom b'mod mirakulus. U d-dixxiepli mbagħad ir-raba' verb newluhom lin-nies. Ta' jgħidilna l-ewwel waħda ħal 5 ħobżiet, bierek, qasam u imbagħad it-tal id-dixxiepli biex inewluhom. U dawn l-4 verbi fl-istess sekwenza jerġa' jużawhom San Mattew fl-aħħar ċena preċiż. U għalhekk hawnhekk qiegħed juri li għalkemm temporanjament hija ikla materjali, però Ġesu hawnhekk irid jifhem għal ikla spiritwali. U kulħadd xaba u ġabru l-bċejjeġ kien fadal 12 qoffa. U għalhekk Ġesu dal-għodu qed jgħidilna jien għadni sal-lum nagħti l-ikel u x-xorb xejn fl-Ewkaristija mqazza. Iżajja għalina taħallux flus fl-affarijiet li jintemmu, u aħna għalhekk li ġejna dal-għodu isħana tiela xi 37 dal-għodu temperatura, għamilna dan is-sagrifiċċju biex nieħdu sehem mill-ikla tal-mulej. U din l-ikla u dan ix-xorb li ilna se jagħtina mhux biex jien f'nofsinhar jew illi ma jtinix ġuħ jew ma jtinix għaġġ, imma biex lili jagħtini garanzija u jittili l-passaġġ għal ħajja ta' dejjem. Idulu grazzi mulej li l-għodu tajtna din il-grazzja li niġu nirċevuk. Jiena nemmen vala wieħed il-missieli jista' kollox, l-għala s-sema u l-art, kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mrej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, jissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Nixxel mhux magħmud rawana mal-missier u beħ sar kollox. Iżgħar il-mismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu u Marija Verġni sar bniedem. Salbuha għalina abbata taħt Ponzu Pilatu mietu difnu. Fit-tielet jum qam minn belluwiet skont il-kodba mqazza.
u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missieħ. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Sant u mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missieħ u mill-Iben, li mejju u weġġa' flimkien mal-Missieħ u mal-Iben, u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, mistqar ma'mudija waħda għal mafra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-luwiet, il-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-mulej għadu dejjem ħarsitna fuqna, lest li jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Missier Alla għad jerf qaddis il-mexxejja tal-Knisja, speċjalment l-isqof eletta Għawdex Anton Tewma, biex bimħabba u bħeġġa ikomplu jitimewna il-kelma tiegħek nitolbu. Ħares mulej lis-soċjetà tagħna u dawk li jmexxuha biex jaħdmu dejjem għal ġid u għal valuri veri Kristjani nitolbu. Nitolbu l-mulej biex ħaresna minn xi oħra kera tal-COVID-19, kif tafu il-perċentwal ta' Malta kiber sploda f'din il-ġimgħa li għaddiet, ġie l-liem mill-konfini tal-attenzjoni iktar meta jaqbes 20 fil-100,000 ikun għoli biex il-mulej jeħlisna minn mxija oħra u anke biex jkompli jagħtina l-grazzja li jieħdu sem fl-Ewkaristija fil-Quddisa tal-Ħadd. Nitolbuk mulej għal-ruħ missieri, għal-ruħ ommi, għal-ruħ uħti Vivien, speċjalment għal-ruħ it-sija ċikka li jumejn ilu għalqet 9 snin mejta, kont noqgħod magħha jiena, u għal-ħudna l-mejtin kollha, speċjalment l-erbieħ ta' qrabatkom u ħbiebkom, biex il-mulej iwassalhom fil-premju ta' dejjem fis-sema. Nitolbuk mulej għal ħutna morda illi ħafna minnhom bħalissa jkun qegħdin jisimgħuna permezz ta' Radio Marija, għal ħutna anzjani. Nixtieq nagħmel talba speċjali dal-għodu għal persuna ħbieb magħhom jiena illi qed jistennew tarbija llum jew għada biex il-mulej jgħinna lil-dillhom. Nitolbu għal dawk kollha illi għallulna nitolbu għalihom. Kemm ikun hawnhekk anke jien ikun ħireġ u dieħel jgħidu l-Fader jitlob għalija. Temna nitolbu għal kollha għallu nitolbu għalihom biex il-mulej permezz tal-Verġni Mqaddsa Marija ta' Tapinum tella sema bir-ruħ il-ġisem tagħtihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Mulej, ilqa' dawn it-talbiet tagħna, iftħilna qalbna għalik, dewwaqna l-ħniena tiegħek, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom
ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Fit-tieba kbira tiegħek mulej qaddis dawn id-doni u ilqa s-sagrifiċċju li sirin noffrulek. Għamli aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħaj bi Kristu Sidna. U ħenna għalina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni u miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u l-xox tal-ħajja ta' dejjem biex jagħtina ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet u mal-qtajja tal-eżerċiti tas-sema tellu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Nbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Risalek nitolbuk dan l-offerti bil-baraka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisew u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobb srat il-ħajr bierek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ li ġarat il-ħajr bierek tal id-dixxipli kollha tiegħu u qal: ħudu jixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxeret għaliku għal-medmin kollha għal-mafra ta' dnubiet għamlu dam tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu lill ispirtu Santi jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja mqazza tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Marju, mal-Isqof elett Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu fit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-erwieħ ta' missieri, ommi, oħti u tzija u f'ħutna l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Martri u mal-Qaddisin li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġie u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu bent Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ismawiet jitqades ismek, tiġi salt fl-aħta, ikoll tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minoħati għalina ta' daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Nitolbukom ulej jeħlisna minn kull deni.
Atina fit-tieba u l-ħinatijek il-paċi fi żmienna biex inkunu jilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw li naw il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu intet l-apostli kollha tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubiet niżda ħares lejn il-fied tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fija li tax bis-sal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux li tidħol tagħti s-saqaf tiegħek żejt kelma waħda u ruħi tkun infejjaq.
Ngħidulu grazzi mulej li anke lilna mhux biss dawk in-nies li ġew warajk fid-deżert, imma anke lilna tajtna l-ħobs u x-xorb tal-ħajja ta' dejjem. Għenna mulej biex bitqarbina li għamilna aħna nifmu li qegħdin fuq it-triq li twassalna ħdejk fis-sema. Nagħmlu mument fi skiet. Nitolbu ibqa' dejjem mulej il dawk li tgħajjex bid-don tas-sema. Kif qatt ma tieta tagħmilhom il-ġid, għatihom ukoll jkun jistħoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru l-koll fil-paċi ta' Kristu. Nagħtikom il-koll il-jum it-tajjeb.